L-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalist Gejtu Vella għalli qbel mad-deputat Marlin Farrugia li l-elezzjoni għal-kap tal-Partit Nazzjonalista kellha tkun sospiża. Vella kiteb dan f'The Malta Independent fejn tkellem dwar it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Marlin Farrugia appellat lill-Partit Nazzjonalista biex jissospendi t-tellieqa tmexxija. Għandi l-istess opinjoni tagħha, kiteb Gejtu Vella, li saħaq li din hi xi ħaġa li kellha tkun ikkunsidrat iktar qabel. Skont Gejtu Vella dan kellu jsir għax il-membri tal-Partit Nazzjonalista ma kellhomx ikunu maġra biex jeleġġu kap ġdid għax din ikariga li teħtieġ attenzjoni speċjali. Gejtu Vella jaħsibha differenti mill-kandidat Marken Nizamut li l-Farrugia għalilha ma tindaħħex. Anke l-erba' kontestanti deskritti minn Farrugia bħala non starters ma tantx qed jieħdu gost bit-iskors tagħha għalkemm qed tinsisti li l-membri għandhom jiġbru petizzjoni biex jiġri dak li qed tgħid. Il-membri nfishom jistgħu jieħdu din l-inizjattiva. Jistgħu jkunu huma li jiġbru l-firem, jagħmlu petizzjoni biex mill-kliem naddu għal-fatti x'qed ngħid. Kien hemm diversi jew wieħed partikolari minn ġi kelmek eżempju fuq l-idea. Ħafna jkellmuni fuq l-idea, il-ħin kollu. Dan il-PN ġew ikel. Dan il-PN ħafna u ħafna nies kieku m'inhiex qed ngħid dali qed ngħid. In-nies jixtiequ li jkollhom parteċipazzjoni diretta fil-formazzjoni l-ġdida, fil-bini l-ġdid tal-Partit Nazzjonalista.